Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, for a drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. F'Knockabout tal-lum mhux ser inkun qiegħed waħdi. Miegħi ser ikolli Attriċi u Xandara li għandha passjoni kbira għall vjaġġar u għax naf li avventura ma titlifix, ħanoħodha miegħi għal avventura sabiħa fin-natura. Ħanoħodha f'Cava Grande del Cassibile f'Noto. Knockabout Sicilia llum ħammur nesplora u nesperjenza riserva naturali li tant ili biex immur nara. U mhux se mmur nesplora u nesperjenza waħdi, għax miegħi llum għandi ħadd ħlief l-Attriċi Stephanie Aġuż. Bil-mużika adattata b'kollox, Darbohra fuq is-saqaf tal-karozza niġi. B'xi ħabel nieżla hekk tiddendel. Steph, illum ħanarawk fl-elementi li tant tħobb in-natura u l-avventura. U llum ħaniskopru wkoll talenti moħbija tiegħek, talenti li forsi laqqas inti ma kont taf li għandek. Wara 33 sena. Tajjeb li dejjem niskopru, tajjeb. U forsi min jaf wara llum nibdew narawk tiftaħ l-esibizzjonijiet u tibatalina x'tagħmel xi espożizzjoni kbira. Ejja ma narawx daqshekk kbira lissa se naraw wara. Talent mhux se jgħidulkom għalissa x'inhu. Tlaqna Steph. Badna triq fid-direzzjoni ta' Noto biex inkun preċiż għal Cava Grande del Cassibile, daqs 50 minuta minn Pozzallo. Qed tistenni la meravilja naturali, pixxini tal-ilma ħelu, flora u fauna mill-isbaħ u ekosistema mill-iktar rikka. Issa li wasalna f'dal ġmiel mill-ewwel ħanpoġġilek sfida. Okay. U min ħajkun it-tellif ħajispiċċa jipprepara l-ikel għal kulħadd fl-ofsinhar. Għandna dal-ballun, bil-kenura ħanitfgħu l-ballun fin-nofs tal-għadira, min iġibu l-ewwel jieħu l-punt. Min ikollu l-inqas punt li jitlef. Tlaqna? Wara li ħadna l-ħin tagħna biex nammiraw il-ġmiel ta' din ir-riserva u ngħiduha kif inhi. Nidrawna għal manuvri bil-kenura, imississa li tibda l-isfida. Min ser joħroġ tellif ser ikun responsabbli mill-preparazzjoni tal-ikel. Għal kulħadd illejla.
Għadkom ma tafux kemm jien kuntent li l-preparazzjoni tal-ikel ħadkun fidej Steph. Nispera biss ma niklux kollox maħruq jew ibes ġebel. Lil Steph bħalissa ħallejta tosserva n-natura, ħallejta fit-tranquillità sabiex tiġi spirata artistikament, sabiex issib il-muża tagħha. Fil-fatt hawnhekk din ir-riserva naturali mhux l-ewwel darba li ġiet użata minn diversi artisti sabiex jiġu spirati kreattivitament u jkunu jistgħu jagħmlu x-xogħol artistiku tagħhom. U Steph dak li ħajkollha tagħmel minn hawn ftit ieħor, ħanejdilkom id-dettalji dal-waqt. Qabel ħannidu kompetizzjoni ġdida. Miġjuba lilna grazzi għal Cucina d'Oro. Nixtiequ naraw lilkom flimkien mal-familja tagħkom sabiex b'dan ir-rigal li terbħu inkunu nistgħu nagħmlulkom iċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet u l-festi meta tiltaqgħu kollha ħafna iktar speċjali grazzi għal Cucina d'Oro. Ibatuli r-ritratt tagħkom flimkien mal-familja permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Cucina d'Oro jista' joħroġkom rebbieħa. Steph, mill-1 sal-10 l-kuluri b'nietzel kemm hija d-dinja tiegħek? -56. Però isma' għandna tajni klodda kollha li għandek bżonn biex tikkrea l-kwadru perfett biex ma nsemmux l-ambjent, il-ħoss, il-viżwal għandu jservi tal-ikbar muża għalik. U żgur, meta nħossna intimidata ħanejlek għalfejn. Ejli kif sempitter din l-isbuħija kollha jien li hawn hawnhekk. Imma għandi xi ħaġa vera kruċjali għalija. Din. Il-gomma. Biex ma kull żball terġa' tħassar. Isma' tippreferi taħdem fil-kwiet jew neqpa nkellmek? Fil-kwiet taħ nisma' n-natura, tukuxol. Mela ħammur le, mara, ħanħallija taħdem. Kompli, hu. Inħallu lil Steph turina x'kapaċi tagħmel bil-kuluri. Min jaf, ser ittinat pinġija realista jew xi biċċa xogħol tal-arti astratta. Ħammorru għal waqfa żejra ta' reklami, però intom eqgħu hemmhekk ħaniġu lura u naraw ir-riżultat ta' dak li qiegħda tagħmel Steph. Hey, int li qed tara Knockabout Sicilia, għamel like il-Facebook page owenbonnici.tv u parteċipa f'kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Bottle Green, Cordials and Sparkling Presses. Biex tipparteċipaw, idħlu fuq il-wall ta' owenbonnici.tv u sibu r-ritratt tiegħi flimkien ma' Bottle Green. Hemmhekk ikkummentaw innominaw il-min tixtiequ li jkun ir-rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni, ħabib tal-qalb jew membru tal-familja. Qed nistenna minn għandkom. Qabel tlaqna r-riklami ħallejt lil Steph issib il-muża artistika tagħha. Wasal il-ħin biex naraw naqra fiex waslet. Steph, fiex wasalt? Relaxing qed nieħu pjaċir, jien vera ma nafx impinġi, jiġifieri ma ġietx wow, imma qed nieħu pjaċir. Kalma dal-ħosta l-ilma nieżel warajk. Isma', jiena vera, onestament, ma immaġinajx li ħatal salsa hawnhekk. Jiena immaġinajt li ħadd tagħmel xi tħarbixa kbira, eżatt, u tgħidli li kont artista moderna minn dak l-astratta. Kieku kelli dak il-paintings xinċappa sekonna. U tiġri bil-pinsel minn naħa l-oħra. Steph, aħna għandna rigal żejra lik. Rigal li ħajġalek terġa' tiġi lura Sqallija fil-fatt grazzi għal Sicilia Outlet. Inti qiegħda mistiedna hawnhekk fi Sqallija għal Black Friday shopping spree il-fuq minn 190 ħanut minn fejn tagħżel, żgur ħassib id-ditti favoriti tiegħek u iktar żgur ħajrnexxelek issib l-outfits li tixtieq għal Black Friday. Thank you. Isma', l-avventura tagħna hawnhekk f'din ir-riserva naturali ma taqafx hawnhekk. Importanti għax. Ħadd kompli, għan iktar x'nagħmlu. Tajjeb.
Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. F'Knockabout tal-lum mhux ser inkun qiegħed waħdi. Miegħi ser ikolli attriċi u għax naf li avventura ma titlifix ħanħodha f'Cava Grande del Cassibile f'Noto. Ir-riserva naturali ta' Cava Grande del Cassibile tkopri żona ta' madwar 2760 tomna art li taqa' fil-municipalità ta' Avola, Noto u Sirakusa. Iż-żona protetta tinkludi medda twila bej wieħed u ieħor 10 kilometri tal-fera ta' xmara Cassibile, waħda mill-iktar xmajjar importanti fix-xlok ta' Sqallija. F'dan il-wiet, kważi canyon, hawn eġubijiet tan-natura. Hawnhekk issib flora u fauna u aspetti ġeomorfoloġiċi li jinkludi laghi mill-isbaħ u kaskati. Hawnhekk issib ukoll fdalijiet arkeoloġiċi u fdalijiet storiċi. F'Cava Grande del Cassibile hawn attivitajiet tal-gosti ta' kulħadd, mixjiet tal-wita fid-del tal-Masġar u mixjiet impenjattivi għal dawk appassjonati ta' trekking. Cava Grande del Cassibile huwa l-post għal min iħobb jirrilassa b'veduti panoramiċi u għal min iħobb l-aspetti naturalistiċi u anki storiċi. Mir-riserva naturali ta' Cava Grande del Cassibile, iż-żona magħrufa il-Martin Pescatore, jiena u Steph nilqgħukom lura kemm ġejt armata. Ħanej, to the full, dejjem, kullimkien. Imma għandi ħafna minnhom xejtom on the way, tax ninsihom. Imma jgħidu armata. Imma xaħat għallek li ħankunu fid-dlama ġejt armata bid-dawl. Da żgur, hija jaqas bid-dawl madni nar. Isma' ma nitilfux iktar ħin tlaqna nesploraw. Tlaqna. Il-mixja tagħna fiż-żona il-Martin Pescatore bdiet miħdej f'dalijiet ta' mitħna antika mijiet ta' snin. Sfortunatament, l-elementi naturali għamlula ħafna ħsara lil din il-mitħna, però fil-preżent għaddejjin l-aħħar preparamenti biex fil-ġranet li ġejjin jibdew xogħlijiet ta' tindif u restawra fuq din il-mitħna, sabiex din il-mitħna tingħata il-glorja li ħaqqa. Mitħna li kienet taħdem grazzi għas-saħħa tal-ilma. Fejn minn hawn jew minn hawn? M'għandix it-tul ta' saqajn qalbija, ġifieri.
Beda jispjegali li waħda mill-provi ta' kemm hu nadif l-ilma huwa li hawnhekk f'din iż-żona hu granċ endemiku li għadu jirriproduċi ruħu ma jagħmilx ħsara lill-bniedem imma jgħix biss f'ilma li jkun vera nadif. U apparti minn hekk ukoll m'hawnx qasab. Il-qasab normalment jikbru jirriproduċu ruħhom jekk il-baħar, jekk l-ilma, mhux il-baħar l-ilma ma jkunx nadif. Hawnhekk qasab ma tarax. Il-mixja tagħna ħaditna iktar il-ġewwa fil-blat. Blat li mijiet ta' snin ilu meta ġiet mibnija din il-mitħna kien tħaffer bl-idejn. Xhieda ta' dan huma d-daqqiet tal-mannaret mal-blat. Nista' naqsam magħkom li l-mixja hawnhekk ittik sensazzjoni kemm xejn mhux tas-soltu u tibqa' impressjonat meta tiftakar li dan il-passaġġ tħaffer kollu bl-idejn mingħajr makkinarju. Mhix ġmiel. Sabiħ ħafna, le? Ħafna sabiħ, ħafna. Għalkemm kien hemm dak l-insett li ma tantx tħobbu int. Vera, u ġieli tkellimna fuq u kemm ma tantx inħobbu, ma xorta wertit, xorta wertit. Mal-men u l-brimb kien fil-ġemp u ma ċaqlaqx. Le, ma ċaqlaq, relax, għandhom lena. Mhux ovvja xi tridu jiċċaqlaq minn hemm. Isma' ma nafx inti ma però jiena qed gorza ġej il-ġoħ. Immorru nsajru. Vera, nsajru. Mela, ejja. Stef, jien naf li għandek esperjenza mal-barbecue. Għandi naqra. U qed nispera li mhux se niklu ħażin. Le, dik għal-ħażin le, l-pittura jaf ġiet naqgħek imma l-tikol tajjeb. Imma hemmhekk kellek iċ-ċans tesprimi ruħek artistikament, jiġifieri ħadd ma jista' jgħidlek tajjeb u ħażin. Hawnhekk għandu uħu ħanejdlek hux tajjeb jew ħażin. Bla pressure, imma all right. Għandek l-ingredjenti kollha f'idejk, ħanħalluk tagħmel li trid. Thank you. Fakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna għaddejja fl-imkien ma' United Colors of Benetton immirata t-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Irridu naraw ritratti tagħhom bit-tema tal-miliet, l-istaġun tal-festi. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u mbonnix.tv u dak ir-ritratt li jibatuli jista' jrebbaħhom rigal għall-miliet grazzi għal United Colors of Benetton. Stef, laqqas nista' nemmen li sar il-ħin biex nieklu. Jiena nixtieq ngħidlek grazzi tal-ġurnata sabiħa li qattajna flimkien. Grazzi lilek, għaw jien nerġa' niġi tara li terġa' tistidinni. Meta anzi jara ħana millek stedina, s-sena d-dieħla. Is-sena d-dieħla nerġgħu niġu nagħmlu attività kompletament differenti. Grazzi tal-iklar li preparajt. You're very welcome. U iktar ta' kemm inti travel buddy tajba. Jiena oġobna ħafna bix-xogħol li nivvjaġġa miegħek. U biex inkompli nirringrazzjak ukoll għandi rigal għalik, grazzi għal Fior di Vita għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' mozzarella cheese. Ovvjament taf tiggombinom ma' ingredienti favoriti biex toħroġ dik it-toma perfetta. Grazzi Stef, lilkom ngħidulkom saħħa, grazzi tal-li kontu magħna. Nfakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna flimkien ma' Flexeed Fortify, irridu narawkom attivi, irridu narawkom tagħmlu l-sport, ibatu l-ritratti tagħkom qegħdin tagħmlu l-sport. Nawguralkom il-lejl tajjeb jekk qed tarawna fil-għaxija u l-kumplament tal-ġurnata tajba jekk qed tarawna binar. Saħħa. Ciao. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars.
Orjenta. Ardalam huwa l-iktar magħruf għas-sejbiet ta' mijiet ta' għadam u snin ta' ħlejjaq li kienu jgħixu fi żmien Pleistoċeniku jew kif jafu ħafna bħala żmien is-silġ. Qabel bdew l-ewwel skavi fl-1865 l-ar kien jintuża bħala maqjel għal bejjem. Barra l-ar kif ukoll fid-daħla tal-ar insibu żewġ toqbiet fil-blat fejn bejjem kbar bħal baqar kienu jinżammu marbuta mir-raħħala. Mal-ħitan tal-mużew kif ukoll ġewwa Ardalam wieħed isib numru ta' graffiti, taħsis kif ukoll tnaqqix fil-blat. Il-graffiti imorru lura l-metalar kien jintuża bħala maqjel, bħal fil-każ tal-kurċifiss li nsibu fid-daħla tal-ar. Insibu wkoll inizjali ta' naturalisti bħal Giuseppe Despot u Carmelo Rizzo. Hawn ukoll graffiti ta' viżitaturi li ġew l-ar meta dan ma kienx sit protett, bħal graffiti ta' ajruplani tal-għadu tul it-tieni gwerra dinjija. Fatt kurjuż dwar Ardalam. Fil-parti mudlama tal-ar tgħix ħlejqa ċkejkna li ma tgħix imkien iktar fid-dinja, ħanżir l-art endemiku għal Ardalam bl-isem xjentifiku ta' Armadillidium ardalamensis. Kuntrarju ta' ħnieżer l-art oħra li ġeneralment ikunu griżi fil-lowm tagħhom, dan ta' Ardalam huwa trasparenti mingħajr għajnejn peress li jgħix fidlam ċappa. Kif ukoll kuntrarju ta' speċi oħra li meta jkunu medda jitremblu fihom infushom f'ballun, dan jiċċattja ġismu mal-blat bħalma tagħmel mħara fuq il-blat tal-baħar. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha.